ilma kullimkien u lanqas qatra għax-xorb. Din il-frażi, miktuba minn Samuel Taylor Coleridge fil-poeżija Rime of the Ancient Mariner, tirrifletti s-saħta ta' kull baħri nawfragat f'nofs ta' baħar. Ilma kullimkien, iżda lanqas qatra waħda tajba x-xorb. Iżda din ma kienx problema tal-baħrin nawfragati biss. Kull min jgħix viċin il-baħar, żgur li xi darba jew oħra ddielu dan il-ħsieb minn moħħu. Fit-Testament l-Antik, fil-Ktib tal-Eżodu, insibu rakkont li jgħid li kif il-Lut qorbu l-Baħar l-Aħmar f'post imsejjaħ Mara huma sabu nixxija ta' ilma. Iżda din kienet mimlija bil-ma sal-mastru, jiġifieri mielaħ. U Mosè kien bidel dak l-ilma f'wieħed tajjeb għax-xorb. Issa kif Mosè irnexxielu jbiddel l-ilma mielaħ għall-ilma tax-xorb ma nafux eżatt. Però din l-istorja hija żgur xhieda illi l-idea illi nsaffu l-ilma mielaħ ilha teżisti. Anki fil-Greċja l-Antika, nafu li Aristotli kien esperimenta b'sistema ta' filtrazzjoni u distillazzjoni sabiex jipproduċi ilma potabbli mill-ilma baħar. Is-suċċess tiegħu kien limitat għaliex il-kwantità ta' ilma prodotta kienet tkun żgħira ħafna. L-aktar li kienu japprezzaw il-produzzjoni tal-ilma tax-xorb mill-ilma baħar kienu bla dubju ta' xejn il-Baħrin. Iżda, kien biss fis-seklu 16 illi bdew jużaw sistemi ta' distillazzjoni permezz ta' evaporazzjoni fuq il-ġwiefen tagħhom. Sas-seklu 20, dawn is-sistemi fuq il-vapuri kienu saru n-norma, l-aktar fuq dawk il-vapuri li jbaħru fit-tul. U f'Malta, jekk imorru lura għas-sena 1881, naraw kif l-Ingliżi, li dak iż-żmien kienu ilhom diġà Malta madwar 80 sena, kienu bnew l-ewwel distilleriji tal-ilma baħar. Li kienu jgħallu l-ilma baħar, jiġbru l-fwar tiegħu u jużaw lilu bħala ilma tax-xorb. Fis-seklu 19 Malta kellha problema tal-popolazzjoni. Il-popolazzjoni baqgħet tikber. Imma apparti li baqgħet tikber il-popolazzjoni lokali, bdiet tiżdied ukoll minħabba li issa Malta saret bażi militari u navali Ingliża. Minħabba fek l-Ingliżi daħlu f'ħafna proġetti li uħud minnhom għadna narawhom viżwalment sal-ġurnata tal-lum biex ikun hemm din il-provista tal-ilma għal bżonnijiet ta' kulħadd. Inbnew barracks madwar Malta u allura anke hemmhekk kellhom bżonn jagħmlu ġibjuni, kellhom bżonn jagħmlu torrijiet bit-tankijiet tal-ilma biex ngħidulhom hekk. U kellhom bżonn ukoll jagħmlu distillaturi. Għandna wieħed ġewwa ta' Sliema li llum naturalment m'għadux jintuża bħala distillatur li kien jiddistilla l-ilma baħar għall-ilma kemm jista' jkun jista' jintuża domestikament. Iktar tard fil-bidu tas-seklu 20 minħabba iż-żieda sostanzjali ta' bastimenti ġewwa l-Port il-Kbir anke taħt il-Forti Sant'Angelo, bini li għadu jidher sal-ġurnata tal-lum li nbena d-distillatur u dana kien inbena fl-1903. U wieħed jirrealizza li dejjem kienet se tkun problema kbira għal kulħadd, speċjalment meta mbagħad bħalma jiġri dejjem fil-Mediterran ikun hemm dawk il-sena sentejn fejn tonqos ix-xita. Meta tonqos ix-xita naturalment ħajonqos ukoll il-kwantità ta' ilma naturali li seta' ikun hemm min-nixxijat u mill-bjar li għandna mad-dawra. Minħabba fek il-problema kienet dejjem tikber u allura dejjem irid ikun hemm dak is-soluzzjonijiet mill-awtoritajiet Ingliżi. Fl-1955 fl-Istati Uniti kienet ġiet implementata sistema ta' distillazzjoni moderna u fuq skala akbar imsejħa Multi-Stage Flash Distillation. Mbagħad ftit snin wara fis-sittinijiet f'Malta imbnew żewġ impjanti simili, waħda bħala parti mill-kumpless tal-Power Station tal-Marsa u l-oħra f'Ħondoq ir-Rummin f'Għawdex. L-għan oriġinali tad-distillatur tal-Power Station tal-Marsa kien li jipproduċi ilma pur illi mbagħad dan jintuża mit-turbini u jiġi ġenerat l-elettriku. Però instab illi din is-sistema ta' produzzjoni ta' ilma potabbli setet ittaffi il-problema ta' nuqqas ta' ilma li l-pajjiż kien għaddej minnha. U dak iż-żmien din kienet it-teknoloġija l-iktar avvanzata u ekonomikament vijabbli illi kien hemm għall produzzjoni ta' ilma pur u potabbli. Iżda kif jgħidu, ix-xitan m'għandux ħalib. Fi snin 70, kaġun tal-embargo mill-OPEC, riżultat tal-konflitt bejn l-Istati Arab u l-Iżrael, u aktar tard ir-Rivoluzzjoni Iranjana, il-prezz internazzjonali taż-żejt spara l fuq.
Dan għamel dawn it-tip ta' impjanti ta' distillazzjoni illi kienu jikkonsmaw ħafna enerġija biex joperaw mhux finanzjarjament vijabbli. Il-produzzjoni tal-ilma naqset drastikament u l-pjan illi jinbnew iktar impjanti ta' distillazzjoni safa fix-xejn. F'dinja globalizzata pajjiż bħal Malta illi jiddependi totalment fuq l-importazzjoni, kull azzjoni li ssir il-bot minn xtutna taffettwa l-ekonomija tal-pajjiż u s-sitwazzjoni soċjali tagħna. Fis-snin 70 Malta kienet supplixxuta bl-ilma mostly bil-impjanti tal-distillazzjoni. Fil-bidu ta' snin 80 tittieħed deċiżjoni għalli ma' teknoloġija ħatintażel. Il-membrani ta' dak iż-żmien kienu jiġu żviluppati, kienu qed juru riżultati tajbin u tieħdet deċiżjoni kalkolata illi bil-sistema ta' reverse osmosis bil-membrani kienet se tkun ħafna iktar effiċjenti mis-sistema ta' distillazzjoni. L-ewwel reverse osmosis li b'suċċess ippurifikat ilma mielaħ permezz ta' membrani kienet żviluppata fis-snin 60 f'Università f'Kalifornja fl-Istati Uniti. F'Malta, it-teknoloġija ta' reverse osmosis waslet fis-snin 80. Malta tkun fost l-ewwel pajjiżi illi ikkummissjonaw impjanti ta' reverse osmosis. Fil-fatt, fl-1982 imbena l-ewwel impjant f'Arlapsi u s-sena ta' wara impjant ieħor fil-Marsa. L-impjant ta' reverse osmosis f'Arlapsi kien isaffi ilma baħar, filwaqt li l-impjant tal-Marsa kien isaffi ilma sal-Mastru. Dak iż-żmien, l-impjant ta' reverse osmosis f'Arlapsi kien l-akbar reverse osmosis fid-dinja u l-ewwel impjant fid-dinja illi kien qed juża din it-teknoloġija ġdida fuq skala kummerċjali. Iż-żoni tan-nofsinhar ta' Malta u ta' madwar il-port illi kienu l-iktar industrijalizzati u l-iktar ippopolati kienu dawk iż-żoni li ġew milquta l-aktar mill-qtuħ tal-provvista tal-ilma u mill-kwalità ħażina ta' ilma. U dan wassal biex ikun hemm pressjoni soċjali u politika kbira. F'inqas minn 10 snin kienu kkummissjonati 3 impjanti ġodda ta' reverse osmosis biex tintlaħaq id-domanda. F'Tinje, fiċ-Ċirkowwa illi tejbet il-provvista fit-Tramuntana ta' Malta u f'Għawdex u f'Pembroke illi ħadet posta Tinje biex isservi aħjar l-industrija tat-turiżmu illi kienet qiegħda dejjem tikber. Id-deċiżjoni biex jinbena impjant ta' reverse osmosis hija primarjament bbażata fuq jekk għandek kwalità tal-ilma li ġejja mill-baħar li hija tajba. Apparti l-ġeoloġija u apparti l-post innifsu li tkun ovvjament mhux il-bot mill-baħar u tkun mhux qrib ħafna tan-nies. Malta fit-3 postijiet li għandna ċ-Ċirkewwa, Lapsi u Pembroke sibna ilma ta' kwalità tajba wara li saru testijiet preliminari u d-deċiżjoni primarja kienet dik. L-affarijiet l-oħra mbagħad jiġu wara, ovvjament tkun hemm il-permessi neċessarji u kull ma jkun hemm involvut f'binja ta' dil-kobor. Illum l-impjanti ta' reverse osmosis jipproduċu 57% tal-ilma potabbli tagħna, jiġifieri iktar minn 19 biljun litru fis-sena. U qed jinbena wkoll impjant ta' reverse osmosis ġdid f'Ħondoq ir-Rummin f'Għawdex. L-impjant il-ġdid ta' Għawdex se jkun pass ieħor il quddiem. L-enerġija użata fil-produzzjoni tal-ilma se tkun waħda mill-aktar baxxi meta kkumparata mal-aqwa impjanti fid-dinja. Dan ifisser li l-impjant il-ġdid ta' Ħondoq ir-Rummin mhux biss se jkun qed jara li Għawdex ma jibqax dipendenti fuq ir-reverse osmosis taċ-Ċirkewwa u li jkun hemm kontingenza għall provvista tal-ilma f'Għawdex u fit-Tramuntana ta' Malta, iżda li se jkun qed jagħmel dan bl-aktar mod effiċjenti li t-teknoloġija moderna tippermetti u għaldaqstant b'impronta tal-karbonju iċken u b'impatt iżgħar fuq l-ambjent. Il-prinċipju li bih jaħdem il-proċess ta' reverse osmosis huwa wieħed sempliċi. Għandek l-ilma mielaħ illi jgħaddi minn tip ta' passatur fin illi iħalli l-molekoli tal-ilma jgħaddu imma iwaqqaf molekoli ikbar bħal dawk tal-melħ, ta' mikrobi u anke xi kimiċi oħrajn li jinsabu fl-ilma milli jgħaddu. It-toqob ta' dan imsejjaħ passatur huma 2500 darba irqaq minn xara ta' bniedem. Il-proċess ta' reverse osmosis huwa sempliċi ħafna li hemm steps fast ħafna wara xulxin li l-ilma baħar jispiċċa ilma ħelu f'50 minuti. L-ewwel intellaw l-ilma mill-boreholes ta' ħdejn il-baħar, jiġi filtrat dak li huma suspended particles, partiċelli li huma ikbar minn 5 microns li huma
biex nissalvagwardjaw l-membrana tagħna minn daw il-partiċelli. Mbagħad inġektjaw kimika H2 sulfuric acid sempliċement biex imbaxxu l-pH ħalli il-membrana ma jkunx hemm deposits ta' calcium carbonate fuqha. U mbagħad bi pressa għolja ta' qrib 69 bar naddu l-ilma minn ġew membrana darba, 40% jispiċċa ilma prodott, 60% jispiċċa dak li jidħulu reject li jispiċċa eventwalment il-baħar. Però dak ir-reject aħna nerġgħu nużaw biex nirkupraw ħafna mill-enerġija. Tant illi għandna sistemi li jaħdmu binqas minn 3 kilowatts kull metru kubu. L-ilma prodott joħroġ hawnhekk għal ġilbjuni tagħna nerġgħu ninġektjawlu l-klorin aħna b'dożi baxxi biex nissalvagwardjaw bħala batterioloġija u anke calcium hydroxide biex ikun remineralizzat u ħireġ ma jkunx aċidus l-ilma u anke jissalvagwardja l-pajpijiet tagħna. F'każ li xi wieħed mill-impjanti tagħna ikun hemm telf ta' produzzjoni minħabba jew jinqata' d-dawl jew xi problema min-naħa tal-ilma tal-baħar, hemm plan B. Plan B hija li nistgħu nġibu l-ilma lin-nies xorta minn ġibjuni li għandna strateġikament installati dwar il-pajjiż u l-proċess f'24 siegħa normalment jirkupra. Min-naħa tal-ilma baħar, aħna ma naħdux l-ilma direttament mill-baħar, imma nieħdu l-ilma mill-boreholes li mħaffrin ħdejn il-baħar xi 100 sa 180 metru fil-fond u l-ilma jittieħed mill-fond. Ġifieri jekk isir kontaminazzjoni min-naħa tal-wiċċ, min-naħa taż-żjud jew kontaminazzjoni simili, dan m'għandux jispiċċa ġal-impjant. Minkejja li saru investimenti kontinwi f'teknoloġiji moderni u anki titjib fis-sistemi ta' distribuzzjoni tal-ilma illi waslu għal tnaqqis drastiku ta' ħela ta' ilma kaġun ta' leaks, xorta waħda l-produzzjoni tal-ilma permezz ta' reverse osmosis jibqa' proċess illi jikkonsma ammont sostanzjali ta' enerġija elettrika. Malta taffaċċja sfidi partikolari minħabba l-fatt li hija gżira żgħira fil-periferija tal-Ewropa. Anke minħabba li Malta da fil-Mediterran tbagħat minn klima xotta u allura wassal nuqqas ta' xita u wkoll f'nuqqas ta' riġenerazzjoni tal-ilma tal-pjan. Dan iwassal biex Malta tiddependi ħafna fuq il-produzzjoni tal-ilma minn reverse osmosis li allura juża ħafna elettriku. Aktar kemm il-popolazzjoni u l-ekonomija tikber, aktar l-impatt tal-ekonomija ħajkun fuq l-użu tal-riżors naturali tal-ilma u allura jista' jwassal għal aktar dipendenza fuq l-użu tal-arrow. Dan jista' jkollu konsegwenzi ta' ola żieda fil-spiża tal-ilma biex nipproduċuh. Jista' jkollu impatti negattivi fuq pereżempju l-kompetittività tal-industrija, tat-turiżmu eżempju, u anke tal-agrikoltura. Allura importanti ħafna illi nikkonsmaw l-ilma b'mod aktar effiċjenti u nipproduċuh b'mod effiċjenti biex niżguraw illi t-tarifa tibqa' affordabbli mill-soċjetà kollha, speċjalment mill-familji l-aktar vulnerabbli. Illum madwar 3% tal-elettriku ġenerat imur fl-impjanti ta' reverse osmosis. Dan huwa titjib konsiderevoli meta mqabbel ma' xar snin ilu u fil-fatt l-enerġija li tintuża biex ikun prodott l-ilma kkonsmat minn familja huwa inqas minn dak li tuża l-friġġ. Iżda dan kollu ma jfissirx li aħna nistgħu naħlu ilma kemm irridu jew ma nagħtux każ kemm nikkonsmaw. L-avvanzi li jsiru fil-produzzjoni tal-ilma qatt huma raġuni biex aħna ninsew ir-responsabbiltà tagħna illi nużaw l-ilma bil-għaqal u li ma naħlux. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.